Evita r-riskji, ibqa' protett. ċerti offerti tax-xogħol jistgħu jidhru tajbin wisq biex ikunu vera, u għalhekk li dejjem għandek toqgħod attent jew attenta qabel tapplika jew taċċetta impjieg ġdid. Jekk tuża aġenzija jew pjattaforma tal-impjiegi, dejjem iċċekkja jekk hijiex irreġistrata u qed topra legalment. Is-sinjali komuni ta' frodi huma paga għolja wisq għal dak ix-xogħol, kundizzjonijiet mhux ċari jew talbi tal-flus. L-impjieg indipendenti fals huwa riskju ieħor jekk inti rreġistrat jew irreġistrata bħala persuna li taħdem għal rasek iżda xi ħadd ieħor qed jiddeċiedi dwar il-ħinijiet tax-xogħol tiegħek, jiddefinixxi l-post tax-xogħol u l-kompiti tiegħek u ġeneralment jidderriġi żejjed il-proċess tax-xogħol tiegħek. Allura, probabbilment m'intix verament persuna li taħdem għal rasek iżda għandek titqies bħala impjegat. L-impjieg indipendenti fals jista' jwassal biex titlef benefiċċji jew protezzjoni importanti. Xogħol iddikjaratu kanali ta' reklutaġġ affidabbli jipproteġġu kemm lill-ħaddiema kif ukoll lil dawk li jieħdu ħsiebhom. Ibqa' infurmat, ibqa' sigur. Europe Direct, EURES, Your Europe Advice, Solvit, l-Awtoritajiet Nazzjonali u l-Organizzazzjonijiet tal-Imsieħba Soċjali, inklużi trade unions u l-organizzazzjonijiet tal-impjegaturi, jistgħu jgħinuk tifhem id-drittijiet u l-obbligi tiegħek u ssolvi l-problemi. Għal aktar informazzjoni żur is-sit elettroniku tal-ILA